Is-Sodalità San Sebastian f'Ħalqormi tellet kors għal bosta parruċjani fejn dawn talmu jaħdmu l-presepju tradizzjonali Maltin. Dan il-kors laqa' persuni tetajiet u esperjenzi differenti, iżda li kollha kellhom l-istess namra lejn it-tradizzjonijiet Maltin tal-miliet. One News żar waħda minn sessjonijiet ta' dan il-kors fejn tkellimna mal iżgħar parteċipant, tfajjel ta' 9 snin li qiegħed jaħdem l-ewwel presepju tiegħu. Luca Camilleri spjegana kif il-presepju li ħadem fih element Malti. Il-presepju jinkludi kappella ta' San Bastian u s-salib tad-dejma. Aħna presepju mdejjem xtaqna nagħmlu. Dis-sena ġidni xewqa u għamiltu. U xkejken għalenna fl-ma stadju wasal fil-presepju tiegħu. Inħalluh jinxef, mbagħad intuħ it-tieni passata u nerġgħu ntuħ passata oħra biex ikun sew. Il-presepju f'Malta jingħad lilu li daħal fuq 400 sena. Aktarx l-ewwel presepji f'Malta kienu fuq stil Naplitan. Bir-rettur tas-Sodalità San Sebastian Chris Camilleri jistqal li l-presepju u l-bambin għandhom jibqgħu fiċ-ċentru tal-miliet. Saħaq kif l-għana ħari tal-kors kelli jkompli jsaħħaħ id-drawwiet Maltin tal-presepji tradizzjonali fid-djar. Bħala għaqda iddeċidejna li nagħmlu l-kors tal-presepji sabiex noħolqu attività ta' fundraising differenti minn tas-soltu. U bħala biex kemm jista' jkun nimbuttaw l-idea tal-presepju li kulħadd ikellu il-presepju fid-dar tiegħu, ovvjament iċ-ċentru tal-festi tal-miliet. L-10 parteċipanti fit-tieni edizzjoni ta' dan il-kors kollha qed jaħdmu fuq il-presepju oriġinali tagħhom li mistennija jitgawdew għall-ewwel darba f'dan il-miliet.